Roberta Mezzola twildet fit-18 ta' Jannar tal-1979 miż-żewġa lil Uko u ta' 4 tfal subien li żar wieħed fosthom għad għandu biss 5 snin. Il-politika minn dejjem kienet tinteressaw għalhekk sa minn żożita kienet tinvolvi ruħha f'issues edukattivi, soċjali u politiċi. Hi kienet ġiet eletta Segretarju Ġenerali tal-European Democratic Students u fil-European Youth Forum u aktar tard ibdiet iżżid il-ħidma politika tagħha fil-Partit Nazzjonalista fl-MZPN u l-Uffiċċju Elkom. Sakemm imbagħad il-ħidma politika tagħha intensifikat fl-2003 aktar waqt ir-referendum ta' sħobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Roberta Mezzola gradwat fil-liġi, għamlet teżi dwar is-sistema elettorali u mbagħad gradwat b'Master's Degree mill-College of Europe fi Bruges, fejn speċjalizzat fil-politika u l-liġi Ewropea. F'dan il-perjodu, il-Partit Nazzjonalista kien avviċina lil Roberta biex tkun kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fl-2004. Din kienet l-ewwel elezzjoni tagħha u minkejja li ma ġietx eletta baqgħet taħdem kemm fil-Partit Nazzjonalista kif ukoll mal-elettorat. Fl-2013 kienet eletta f'elezzjoni każwali wara ir-riżenja ta' Simon Busuttil li sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Fiż-żewġ elezzjonijiet ta' wara ġiet eletta bħala membru parlamentari Ewropew bl-akbar ammont ta' voti mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Fil-Parlament Ewropew okkupat diversi rwoli, ġiet rikonoxxuta għax-xogħol tagħha billi ntażlet bħala il-membru parlamentari Ewropew tas-sena għal sentejn fuq xulxin u anke ġiet magħżula bħala waħda mill-aktar politiċi influenti u attivi fl-irwol tagħha ta' MP. F'Novembru tal-2020 ġiet eletta l-ewwel Viċi President tal-Parlament Ewropew u issa Roberta, Maltija bħali u bħalek, saret l-iżgħar President tal-Parlament Ewropew u l-ewwel persuna minn Malta li qed tokkupa l-ogħla kariga f'dan il-Parlament.